L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji talbet lill-Bank Ċentrali Ewropew biex jirtira l-liċenzja bankarja tal-Bank Nemea li fost id-diretturi tiegħu għandu lill-eks Prim Ministru Laurence Gonzi. Dan wara li baqa' ma ġiex irreġistrat progress fatt ta' nuqqasijiet illi kienu nstabu fit-tmexxija tal-bank li qajmu tħassib regolatorju serju. Fi-stqarrija l-awtorità qalet li s-sena li għaddiet sabet nuqqasijiet serji li wasluha biex tieħu azzjoni regolatorja. Kien għalhekk li Nemea li huwa bank b'servizzi online tpoġġa taħt il-kontroll ta' kumpanija ta' awditjar f'April tal-2016 sabiex tkun assigurata l-protezzjoni adattata tad-depożituri u l-klijenti tal-bank. PricewaterhouseCoopers Malta kienet il-kumpanija ta' awdituri li nħatret biex tamministra l-assi tal-bank flimkien ma' responsabiltajiet oħra. Iżda minkejja talbiet repetuti li saru baqa' ma ġie reġistrat l-ebda progress biex jintlaħqu r-rekwiżiti regolatorji meħtieġa. L-awtorità nnotat ukoll il-pożizzjoni kapitali tal-bank kienet pożittiva iżda xorta taħt ir-rekwiżiti regolatorji. B'effett immedjat l-awtorità sostniet li kienet qed tagħmel projbizzjoni fuq l-irtirar ta' depożiti bħala miżura ta' prekawzjoni biex jiġu mħarsa l-assi tal-bank u biex ikun assigurat trattament ugwali lid-depożitanti. Intant fost id-diretturi tal-bank minn barra lill-eks Prim Ministru Laurence Gonzi insibu wkoll il-Joseph F. Zara li l-Papa Franġisku ħatru fuq kummissjoni speċjali dwar il-finanzi tal-Vatikan.